mhux ħalli l-ħadd ifotti r-reputazzjoni din il-kumpanija, il-kumpanija Turu Real Estate illi bdiet fl-1977 is-sena li fiha miet il-leġġendarju Elvis Presley. Smax din l-grupp mhux xejn mingħajr tagħha ta' jien ma rridx insim ħabib oħra qarabala, rajt? Jien lilhom irrid. Xbajt waħdi fim? Xbajt! U għajja mettejn irrid nerġa' nirranġa magħha. Imma jien ma rridx nirranġa qarabal. Jien ħassar irridu. Min? Jien minix kapaċi naqdu l-grupp, jien għandi selfie. Prova biżejjed biex nurik li Bjorn kien miegħi. Uriju li ħanara. Għax mhux qiegħed fuqi. Ibba tisselfi lil Bjorn SAP. Wara x-xogħolek xi tminja ta' filgħodu nibqa' sejra dritt għandu u rrid nara dak is-selfie. Għaw siħbek tajr nżibel Paċivil, għamil lejli ġi wara jrid uħroġ miegħi bil-fors. Għalax ħat għamel u għalih. Ejwa, jaħasrax ma qbad ħriġt miegħu. U għan ma joġobnix. U tu jena ma noħroġ maħbib tal-eksis tiegħi. Bis-sereta jew. Eksa x'għamilna ġimagħtejn noħorġu flimkien. Fidejk, ejja liħ. Ġifieri inti l-eksentej ġor il-ħerpen tal-eks tiegħek fil-kartiera sewwa. Hemm interejx il-trid jew xarona, deċiedi. Le, jiena rrid il-ħerpin. Huwa jħallek mill-ħerpen jħammorru d-dar. Le, jiena rrid il-ħerpin ta' Xarona. Aw, ġejjaw, kważi wasalt. Nsejtni, jo. Liex insejt? Lil Jason qajjimtu. Is-sikku għala Jason! Fej bqajt. Taf li appek li tiġi Klara, taf li rrid. Aħjar nieħdu selfie qabel tiġi. Provajtu stejnku bija minn għalikom. Klara. Millu mill-qoddim il-kundizzjoni ta' relazzjoni ħajnbidlu xi ftit. Jekk kien kun naf li ħriġ mid-dar mingħajri, ħlief jekk mhux għall-università, bi kbira se tkun. Għandek bżonn tassar sieħ bija? Bonġo, miskramana. Kellna appuntament. Ma nistax, tajn, ma m'għandix ċans. Għax għandi appuntament madun Harry. Ent berik. Ejwa, ġeja birek. Mux ħanajdlu li wara li għammidni. Dannejk, Ejwa, naf li short notice u ma memx taħmel. Ejwa, ma kemm il-qaħbex teqret miskremona, bro. X'idinni nagħmel? Mhux taf xejn telqek ir-raġel ta'? Ejja, ma nistax, ma nistax, x'idinni nagħmel hekk ma nistax. Istak ma tlaqx ir-raġel u x'affarijiet daw ma kienx għalfejn kollok tixtri post ieħor. Matthew, nawguralek. Jalla jkollok baby b'saħħtu, ħelu, u jkun ħobb l-Elvis. U bħala li mallem maħbub tagħkom li għandi l-interess tagħkom għal-qalbi, sibtlek din il-website li ħatejnek waqt it-qala tiegħek u meta tiġi biex twellet ħuda easy. Mbagħad nitkellmu fuq maternity leave toqgħodx tinkwieta. Mrs. Cremona. Naf minni Mrs. Cremona. Naf x'għamil dal-għodu. Aħna għandna reputazzjoni tajba u hemm bżonn nittrattaw il-klijenti tajjeb. Taħseb li mxej tajjeb dal-għodu? Ifħan nispjega lek din is-sitwazzjoni, Clyde. Ara, Mrs. Cremona ċempletaw ir-rabjata u ktibt kollox li qalt li. Għamilt rapport u aħna qaraħħulek. Mrs. Cremona kellha appuntament ma' aġent ta' Turu/Elvis Real Estate. Matthew Stivana.
illum fl-10 ta' filgħodu. Meta ċemplet lil Matthew u staqsija għandna appuntament. Fil-waqt li kompla jgħid li m'għandux ċans għaliex ġej Dunherry ibirek. Ma kontx ħanħalleh barra u. Matthew allega wkoll illi dan l-istess Dunherry kien għamdu meta kien tarbija u għalhekk ma rridx jitlef dan l-appuntament ta' tberik. Miss Cremona tinsab konvinta li l-istorja ta' Dunherry hija skuża u li Matthew nesa l-appuntament. Miss Cremona wkoll ġiet insultata għaliex telaqa ir-raġel. Jollet leħenok lajt. Hija insult għall-intelligenza tal-bniedem li jintużaw skużi bħal din ta' Dunherry u tberik biex jagħtu żball traskurat ta' aġent minn tagħkom. Żidet tajt, Mrs. Cremona. Jien ħa nistaqsik, Matthew, kif ma tistix? Kif għandek il-wiċċ tidher quddiem in-nies? Ħan nispjegalek is-sitwazzjoni, Clyde. Tiġi tgħidlu Dunherry lil dak li għamdek, dak Dun Harold, il-qassis li għaddes fil-parroċċa tagħkom. Nafu jiena, dak Dun Harold jismu mela Dunherry. Messek tisti. Ara ma nsirx naf li qed tiżżoffjetta bil-qassisin mal-klijenti tagħna. Il-qassisin u l-klijenti jistħoq ilhom rispett kbir. Fimt? Fimt. Tajjeb. Prosi. Ok. Thank you. Bulli. Bomba. Stellar. Baħnan. Grazzi. Jaħan irreżenja, Clyde. X'tagħmel? Tqallajt nisma' leħnek, tqallajt nara wiċċek u tqallajt nirrealizza li teżisti. Fimt? Ġifieri, inti sa titlaq, ara irrid in-notice. Il-notice daħħala f'sor. Awkward. Okej, ma fiera, speċajt isak ir-rufjan tagħha jaħasra farret. Issa da xogħol, Spiċċat CCTV fuqek. Bir-rispett kollu, Matt. Imma li tuża kelma CCTV bħala metafora klara, jisek ma nafx tirreduċi persuna l-oġġett li ma tagħmilx sens. Ħanibdew Einstein mode. Le, għenet ħattu l-verità u l-fatti. Il-punt huwa li Klara l-aħħar skun taf li jeda magħkom jiena xogħol intħanxalli. Mnalli da xogħol. Bir-rispett kollu ta' ma dilli tħalli tfajla tittratta b'dal-mod like wow, Tiħu xalik, imma kiku l-qarabala doħaj, kiku David McGroove kien jgħaglek. Għandu nqara ġunet, Iron Bjorn. Intu kol? Xej ma ngħidlek jien. Għad attent. Għax ma lajt spiċċa bħal ħabib tiegħi. Kif? Spiċċa jżomm il-ħerpen tal-ex tiegħu fil-kartiera. U għamet, it was nothing, dak il-lejl għaddaw mar. U le, it's nothing, gux. Li żomm il-ħerpen tal-ex tiegħek fil-kartiera sa sentejn wara li ħassartu. U għamet, kont fis-sakra, taf. Aħba, sentej sħaħ fis-sakra. Ma konx nafxin namel dak il-ħin, u rajt? U ringrazzja l-Alla li ma spiċċajċija ma nafx nagħmel dak in-nar għax bin-nervi li qabbatni noqlok żguralla kont. U jekk hemm ħadd ġibhom. L-ewwel darba kont inkun fis-sakra mal-qarabal, dak dejjem paċenzja bija kien jieħu. Ara x'ħan ngħidlek. Some things never change. Neħe dak il-mobile minn hemm ma. Ġejna hawnhekk aħna biex nitkellmu ftit. Pastas. Baxxu ħamallu. Pastas. Diġa għetta. U hija sorry. Isma' Met, x'inhu l-Wi-Fi password għax ħajjispiċċa l-internet? Ikteb. Jekk trid l-internet ħallas għalih. U ejja, għax ħajtellaw il-promo ta' Elvira għan ix-xerjaħ. Xed taħdem il-film sissa u xent. Actor/director, please. U x'parti għandek b'dan? Kelli xena, ġobar, Kif? nikollu karawettu hekk. Challenging isna. Ux, ma ngħidulkom, sirt ħaġa waħda mad-direttur. Mela taf zgermu sew issa l-karawet ħabib, Very funny. Pero jena il-ħolma tiegħi waħda li naħdem ma' Carlos Farrugia. Inta dik ifissat fuq possibbli? Dak il-moment li jena nkunu fl-istess post u nirixtaw fl-imkien hekk. Ma jkun joqosna xejn. Klef kamera. U skript. ġan il-qarabal kienaw dilettant ta' teatrin.
Taf tiftakru? Jifqana bid-daħki, niftakar. Isma laħwa mux għal xaħġa ta' ma għalet nitkelmu fuq Johnny. Ma miex dak? X'għandu x'jaqsa mara liħor? Jien ħanajdilkom, jien għalija mingħajr il-qarabal maħniex l-istess. Ħallik mill-li met, xorta f'qalbna għadu. Knisu lider tagħna. Konna nħossuna arabali fil-preżenza tiegħu. Li kien jgħidilna konna nagħmlu. Għara laħwa. Aħna l-lum inġbarna unik, sewa? Għax il-ħabib tagħna Bjorn għandu bżonn naħassar. U aħna rridu ngħinuh. Taġġil xmet, jien ma rridx nħassar essaġġ. Iwa allura ħdem hekk. Le, u x'nippruvaw nirranġaw l-affarijiet. Insomma, nittamu tal-inqas. Inti għasra ħalli fidi. Okej, għandek pjan jena. Issa ngħid Rachel. Rachel. Rachel iwa li rrid toħroġ magħhom. You're serious, bro. Met, tivvintax. Qedlek ma rridx nħassar jien. Isma'ni Bjorn. Inti żgur kuntent ma' Klara? Iva, ħan fejn konftit ara. Nimħabba hija bħal żerrija li tiftaħ fit tliet fliem. Issa, skont it-teorija triangolari ta' Robert Sternberg, nimħabba hija mibnija fuq tliet elementi. Passjoni, intimità u impenn. Proset, interessanti. Grazzi. Issa weġġibni Bjorn. Inti żgur kuntent ma' Klara? Iva, met jaħasra ma smajtniex ngħidlek. Għedlek li rriti kolli s-saħħa psikoloġika li nikkonvinċi li Klara li temmel li l-ispirtu ħażin tal-lejra huwa ġa sintomu tal-problema kurrenti. Ma nafx imma vera ma smajtek xtajtek, Inti ħasra ħalli fidi Bjorn. U tara kif Klara temmen li. Li l-ispirtu ħażin tal-lejra huwa ġa sintomu tal-problema kurrenti. Dik, grazzi. F'kelma waħda rrid li l-affarijiet jitranġaw mhux imorru għall-nar. Inti ħalli fidi Bjorn, okej? Issa isimgħu dal-pjan. Guys, selfie. Planning Bjorn's breakup. Isma, bir-rispett kollu ta' ma Rachel kemm seddu ma tiġi mara l-affarijiet hekk jew. Wa taħħa tajrax ma tajx li għalek għalijant. Eżif, jiena nippreferi noħroġ ma' Moza mill ma Rachel ta'. Aw, bis-serjetà qed ngħidlek jiġifieri, minn ngħid li il-mosu misbaħ minn Rachel qed toħroġ ma' Moza u eventwalment qed iżżewweġ waħda għal xiex le. Le jiena ħanajdlek lest noħroġ ma' Moza milli ma' Rachel. Aw Rachel, right? Tmissnix. Bonġu, Rachel. Sorry tard. Ma jimportax. Ġara xi ħaġa ma? Le ma ġara xejn. Just ma kellix ħabtit niġi? Ara Rachel. Il-ħabib tiegħi Bjorn għandu bżonn naħassar. ċoe rridu nikkonvinċu lil Klara li l-ispirtu ħażin tal-ejra huwa s-sintomu tal-problema kurrenti. U għandna bżonn l-għajnuna tiegħek biex nagħmlu dan. Ara aħna rridu li Klara, it-tfajla ta' Bjorn, tara li l-Bjorn jindi jesma xi ħadd miegħek forsi jinnaf ta' ftit jew hekk u nġelu għatejr. Sewwa, aħna jiġri x'jiġri rridu nassikuraw ruħna li fl-aħħar mill-aħħar Bjorn naħassar. ċoe insomma bħal metlek l-ewwel. U konna qed nippjanaw forsi nagħmluha jinnaf bħal ġimgħa. Aħna konna ħammorru ħdejn ix-xogħol ta' Klara, nistennew ħirġa, u mbagħad hu ħirġa tara l-Bjorn jindies miegħek u bum! Tinduna bis-sintomu. Għadni xettikum il-pjan jinmet. Naħseb waqta kemm ħanirranġaw l-affarijiet. Ja ħasra Bjorn, x'bajt ngħidlek? Once li Klara ħatarak tindies ma' xi ħadd ieħor dik ħatejr u iktar ħatiġġennen u tiġri warajk. Inti dakinhar fil-każ, dak il-ħin stess, mur naqa' fuqha, mur kellima naqra skuża ruħek, ejdilha li qed tagħmel dak li qed tagħmel tant kemm tħobba. Sewwa, dan wara kollox biex issalva ċertu affarijiet tirriskja ftit. Mhux hekk Rachel, x'taħseb inti? Taċċetta? Għamet, mux aħjaret ċans taħsibha mara minn tixtrak 100 mazza. 200. 200. 200 euro. Mela bil-flus. Insomma, ovvjament li bil-flus u kont ħankellmek issa nfatti fuq ħlas. Mitejn hux mela. Insomma issa nagħmellek transfer ta'
Għax 10 euro sandi fuqi, għax ma nżomx kex fuqin. Insomma l-aħwa, jiena l-emta, għal-ġim oħra. Għarinti is li tkun hemm meda kienar. Xinku, jiena ili miftijem ta' U int fej sejjer bħalek? sejr nara film, ma xi ħbieb. U s-sambulaw. ħadbolaw. U għajja tajrin jaħasra, ħankunu kolla flimkien qed ngħinu seħibna. Ħaq Carlos tiegħek. U għaj ma memx bżonni. Isma' din tumax tamma. Ix ġifieri għax mawx il-qarabal naqbdu naqtaw kollox allura. X'għandu x'jaqsam? U żgur li għandu x'jaqsam tajrin, isu kien xjalla dal-qarabal. Kull ma jgħidu Vanġelu. Ara kieku kien hawu, ma kontx toqgħod tgħidlu għax ħadd toħroġ ma' sħabek u mhux ġej magħna. U għajja met mux inti fintajta di. Jekkelkom xi problemi dik xi ħaġa tiegħek, orrajt? Taf x'naf jien, li kieku ma konċint, kieku l-qarabala dumana. Oj, dijaqtawa, Dijaqtawa li toqgħodu tinsinwaw fuqi. Il-qarabal miet bit-traskuraġni tiegħu, jien ma kellix naqsam mal-mewt tiegħu. Jien tlaqt lem. U jien tlaqt lawn. Ambulawn. U jasra xbajt ngħidlek qarabal. Jien irridu jħassar il-Bjornu. Taf li rridu jħassar. Tittej xi ħaġa fuq di wkoll għalli jista' jkun. Jien lilhom biss għandiwx. Lilhom biss baqali. Lilhom biss. U lilhom ħajkolli issa tara. Bjorn! Awpa, Kif qgħid ma' Klara? nitkellmu forsi nirranġaw l-affarijiet. Nispera mhux qed tarġa' toħroġ ma' sħabek. Għaliex noħroġ ma' sħabi ma tarax. Ibni, l-ommok kien żmien twil ma nara kuntentek. Tiftakar iktar madda żmien u rajnik tiġġerra ma' dawk l-erba' teħbib li għandek bla skop ta' xejn, iktar konna ninkwetaw. U mbagħad ġie żmien illi waħdek indunajt illi inti tittimmatura u tittikber u tissatilja u issa għandek il-Klara f'ħajtek, għandek il-Klara. Jien les li intik minn kollox, imma tittejn ruħek ibni, tittejn ruħek. Ma tistax titlaqa, tifhem, moħħok hemm ibni. Il-bajda over easy trida? Hello. Aw, bro, għaddirek jew. Għomet ħallini ta' hija ħrix barra nsib panċa f'żewġ roti. Jekk tal-mi għattart u l-film daqt jibda. Sarġem u roċ, il-film ħajibda. U għajja vera jew. Sa naddi għalik jien, u għajja maħna. Ok, u x'memx tagħmel niġi. Ara ġej għalik, bro. Ciao. Stranded. Mhux għal xi ħaġa ta' imma fiex ħin beħseba tiġi Rachel. Minni ma nafx ngħidlek Bjorn, diġà ċempiltila xar darbiet jien. ċempela 11-il darba, Matthew. Ma għax nieħu riskju għal xejn jien. Biżejjed minix konvint mill-pjan tiegħek. Onestament ma nafx kemm se terġa' lura miegħi wara da kollu. Ja ħasra diġà għetlek. Għati ċans u tara. Suppost għandha tiġġennen iktar warajk wara din. Ibqa' fuq kliemi. Issa naraw. U isma', Tyren u Jason fejn din, ġew biex jimlew l-ispazju donnu. Sapport morali, u. Qed ngħidlek, Le, ta' qed ngħidlek weduni ta' żewġ teħbib bar li huma li ħajġu jtuna s-sapport tagħhom.
aħba u Rachel għadha ma ġietx ħan għamlu. Oops.